Nilqakom għal programm ieħor ta' ABS News. Jiena Sandra u ċerta li Joseph Muscat kull darba li filgħodu jgħid ħanara jirnexxilix niżgiċċa b'din ukoll. U fani li jenaf jirnexxilu jiżgiċċa pratikament b'kollox. X'għamel dal-aħħar ġewwi tagħna ġie elett President tal-Malta Professional Football Clubs Association b'7 voti favur, 4 kontra u 3 astenuti. Għadda eżatt 50% bit-kaxkira, iħobb jagħmilhom it-kaxkiriet, u dan Alla jbierek qed jipprova inaddaf naqra l-image tiegħu ta' korrott tas-sena. Però hija wkoll messaġġ indirett, gambetta indiretta lejn Robert Abela, ġast biex jurih biex ifakru li qatt għandu ċertu power, li qatt għandu ċertu appeal għal ċertu nies li ovvjament jistgħu jigwadanjaw xi ħaġa tru Joseph Muscat, tgħid mhux għax iħobbuh għax isibuh funny, far from it. U dik hija il-messaġġ li ħanajt lill-Prim Ministru tagħna. Robert oqgħodlu attent għax dan mhux ta' min jafdah. Għax qed jipprova jagħmellek bħassusa jiekol minn taħt fejn ma tidirx tmur poġġi fuq is-siġġu Robert u ma ssib xejn taqal patattek. Ġifieri oqgħodlu attent għax mill-futbol jikberu jespandi bħassusa f'affarijiet oħra. Xi ħaġa kompletament differenti huma n-nies li qed imorru missing. Issa, bħalissa għandna more or less li nafu bihom 4 li huma missing li huma Duna Kassam, Salvo Bonnici, Jonathan Baldacchino u Carmenu Fino. L-iktar wieħed li ħalla n-nies inewej bla kliem kien is-Sur Fino għaliex da kien ġo San Vincenzo, ġifieri kien ġo struttura li suppost iħu ħsiebu da fit-tlieta ta' filgħodu rnexxielu jiżgiċċa il-barra. Din qed nippuntaw l-ewwel ħaġa lejn in-nuqqas ta' nurses. Ma jistax ikun ikollna sptarijiet biktar security milli nurses. U qed naraw ukoll kemm in-nies professjonisti qed jaħarbu mill-pajjiż u jitilqu f'pajjiżi oħra fejn huma stmati aħjar, mħallsin aħjar u hemm il-kwalità tal-ħajja aħjar. Ma nistgħux nibqgħu b'dil emoraġija ta' professjonisti li jitilqu. M'għandniex teachers, issa nistenna f'Settembru again li ma jkollkomx teachers għal tfal tagħkom, mbagħad ħafna biki u teżista snin, illi ngħidha nibqa' ngħidha f'Settembru araw ma min ħaħalluhom għaliex l-ammont ta' teachers li qed jiggradwaw apparti dawk li qed jitilqu kull sena huwa li jiggradwaw ftit, li jitilqu huwa numru mhux ħażin ġifieri. Araw ma min ħaħalluhom ġifieri l-istess bħalma ġara San Vincenz ma niskantax li jiġri f'ġi skola fej it-tfal ma jkollhomx ma' min ħalluhom għax ikun hemm shortage of staff kbir. Imma dawk jgħidulok negattiva għax tgħid dawn l-affarijiet, però la bibi u nibqa' ngħidhom għaliex hija realtà li ħaniffaċċjaw xarej oħra qualità disħana nistejqru u nirrealizzaw x'realtà hemm qudiemna tistennina. Xi ħaġa oħra li qed tistenna n-nies huwa l-istorbju enormi li qed ikun hemm fi triq il-Kaħli San Pawl il-Baħar, dil-famuża triq il-Kaħli, li n-nies li joqogħdu f'din it-triq ta' kuljum pratikament ikollhom ikunu parteċipi da dal-parties li qed isiru ġo stabiliment f'din it-triq u li Alla jbierek dan in-noise pollution ma jafx x'inhi, il-livell ta' noise u ta' decibels laqqas u r-residenti apparti li hemm ukoll dar tax-xjuħ qegħdin ta' pratikament ta' kuljum qed jgħixu f'dal istorbju kontinwu b'ħinijiet twal iktar milli suppost u qed ikollhom ġifieri ċans biex jorqdu jew jistrieħu. Ma jistax ikun li l-pulizija jew ma jintervjenux jew inkella ma jkollhomx biex jaħdmu. Suppost daw ikollhom magna biex tikkejjel id-decibels għax inti f'żona residenzjali mhux suppost taqbeż ċertu ammont ta' decibels. Però f'dan il-fatt qed jiġri bħalma qed jiġri wkoll il-belt. Ġifieri issa apparti il-belt hemm ukoll San Pawl il-Baħar bħalma ukoll f'postijiet oħra tiġini f'moħħ il-ġampula li tagħmel ħafna storbju sistema naħat ta' Ħattart u r-Rabat. Kemm ħandumu nittolleraw li għal ftit li jridu jagħmlu l-flus ibatu il-maġġoranza? Iġifieri ir-residenti x'inhu? Dak iċ-ċuċ li ssibu kull 5 snin biex jivvutalek u jivvutalek? Are you gonna get away with it d-darba wkoll? Jinsew kollox għax ittihom xi ċek ta' €100 ftit qabel. Probabbli iwa però naħseb in-nies bil-mod ħafna qed jaslu jirrealizzaw wara ħafna li ma jorqdux li tmejlu bihom waħda u sew
u li qegħdin weħidhom li ħadd met jaqbes għalihom li jekk iġrilhom xi ħaġa m'hemm ħadd li jiddefendihom li titfendi għal rasek. U daw in-nies xebaw jippruvaw iħabtu bibien u jsibu bibien magħluqa u l-ħadd ma jiddefendihom. U Sandra qed nipprova impoġġi qudiemkom in-nies li tarawni dawn il-weġat tan nies li ma jistax ikollhom ħin ta' mistrieħ la matul il-ġurnata u qas bil-lejl. Qed infakkarkom hemm djar ta' xjuħ ħdejhom, ġifieri x'rispettana lejn ix-xjuħ, lejn il-batut, lejn min hu żgħir. Ngħidilkom jiena xejn għaliex qed intellaw soċjetà fej min hu batut, min hu żgħir u min hu diżabbli jew nitmejlu bih, jew nidħqu bih, jew nispiċċaw bħal dik it-tfajla li miskina sfat irrejpjata għax aċċettat lift u kienet ukoll diżabbli, ġifieri dan il-futur li qed impoġġu quddiem iż-żgħażagħ tagħna jew quddiem min hu batut. Soċjetà ċivili tkun taf li hija ċivili kemm hi kapaċi tieħu ħsieb l-iżgħar u l-iktar batut minnha. Bħalissa we are failing the test għaliex min hu batut, min mhux fiżikament b'saħħtu, min mhux mentalment b'saħħtu qed jiġi litteralment abbużat, ibbuljat u xi kultant anke mżebblaħ u jidħqu bih. U din turi kemm bħala soċjetà qed nikrieħu. Jista' jkun forsi għandni iktar flus fil-but li niddubita, però bħala feelings, bħala morali, bħala sentimenti qed neħraxu, qed nixriefu u qed jisnaq ma tinħossu xejn. Qed insiru pratikament kallu wieħed fejn qed insiru sensittivi għal weġat ta' ħaddieħor u naraw biss il-weġat tagħna u sam neħerna. Però tara sam nieħrek xi darba taħbat wiċċek mal-ħajt għaliex ir-realtà hija dik li hi. Jiena Sandra minn x'imkien minn Malta tislijiet. Ciao.